Permezz ta' investiment mill-Gvern fawdex is-sem preżenza tal-Awtorità tas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol l-OHSA dan tħabbar mill-Ministru għall-Ġustizzja u r-riforma tas-settur tal-kostruzzjoni Jonathan Attard u mill-Ministru għall-Għawdex u l-Ippjanar Clint Camilleri waqt żjara għand żewġ kumpaniji Awċin. Hawnhekk il-Ministru Attard enfasizza l-importanza tal-ħabb tal-OHSA u stqar li dan jirrappreżenta pass importanti l qudiem biex jiġu żgurati l-benesseri tal-ħaddiema madwar il-Gżira. Il-presenza permanenti tal-OHSA fil-Gżira Awċija ċertament se tkun qiegħda tejjeb l-effiċjenza operattiva ta' din l-awtorità li għandha funzjoni kruċjali li tipprevjeni kif ukoll tara li kemm jista' jkun ma jkunx hemm inċidenti fuq kull post tax-xogħol f'pajjiżna. Il-ħabb tal-OHSA se jservi bħala preżenza permanenti f'Għawdex u jagħmel is-servizzi tal-awtorità aktar aċċessibbli għall komunità lokali filwaqt li se jaċċerta aktar spezzjonijiet fil-postijiet tax-xogħol, b'mod speċjali f'siti ta' kostruzzjoni, faċilitajiet ta' inġinerija, uffiċċji, fabbriki u stabbilimenti oħra. Dan bilan li tkompli tiġi promossa kultura ta' prevenzjoni qabel ma jseħħu inċidenti. Minn barra hekk il-ħabb se jservi bħala punt ċentrali għall-maniġġjar tal-ilmenti, inklużi dawk sottomessi permezz tal-helpline 138. Din l-inizjattiva għandha lan li tagħti vuċi aktar b'saħħitha lil ħaddiema u li l-ilmenti tagħhom jiġu ittrattati b'serjetà. L-Ispettorat se jkun responsabbli mill-assessjar inizjali l-ippjanar tal-investigazzjonijiet u s-segwitu biex tkun żgurata riżoluzzjoni effettiva u f'waqta. Il-ħabb tal-OHSA se jiffaċilita wkoll il-ġbir ta' dejta lokali li se tkun strumentali fil-ħolqien ta' kampanji mirati li jkollhom impatt sinifikanti fuq realtà tax-xogħol f'Għawdex. Min-naħa tiegħu il-Ministru Clint Camilleri li din il-miżura hija konformi mal-viżjoni tal-Gvern li joffri servizzi pubbliċi ta' kwalità għolja b'mod aktar aċċessibbli u effiċjenti għal kulħadd, inkluż għal dawk li jgħixu u jaħdmu f'Għawdex. Nemmen li kemm dawk li jaħdmu kif ukoll dawk li jħadmu ser ikunu qegħdin propju aktar viġilanti sabiex l-inċidenti jew l-aċċidenti fuq il-post tax-xogħol kemm jista' jkunu minimizzati. Minnaħa taħħa l-kap eżekutiv tal-OHSA Ġosjan Kutajar irringrazzjat li t-tim kollu fl-awtorità li ħadem fuq dan il-proġett li mhux biss se jkun qed itejjeb l-aċċess għall-Awċin, iżda se jkun qed ifisser qabża ta' kwalità fejn tidħol is-saħħa u s-sigurtà fuq kwalinkwe post tax-xogħol.